Il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista miegħek għal Malta matul il-ġurnata tas-Sibt tkompliet f'Għawdex. F'attività taħt it-tinda f'Għajn Sielem, is-sitt kandidati tal-Partit Nazzjonalista li se jikkontestaw 13-il distrett għaddew il-messaġġi tagħhom lil dawk preżenti. Fi diskors tiegħu il-kandidat Alex Borg tkellem dwar l-importanza tas-saħħa tal-għawċin u fakkar kif il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem bla qiegħda biex jerġa' jagħti lura lill-għawċin dak li hu tagħhom, l-isptar li hu dritt tagħhom, kif ukoll qed jaħdem biex jagħti l-kura tal-kimoterapija lill-għawċin f'Għawdex stess. Claudette Buttigieg, ukoll kandidata fuq 13-il distrett, esprimiet il-gratitudni tagħha għall-fatt li l-għawċin qed jiftħu mhux biss il-bibien tagħhom għall-kandidati tal-Partit Nazzjonalista imma qed jiftħu ukoll qalbhom. Tkellmet dwar il-weġat u l-biżgħat li qed jitkellmu magħha dwarhom diversi persuni, inkluż ir-raħħala u l-furnara. Kevin Kutajer li wkoll qed jikkontesta fuq Għawdex irringrazzja lil Bernard Grech li qed ikun tant spiss ma' l-għawċin u qal li l-Partit Nazzjonalista għandu hemel ta' proposti għal Għawdex, proposti li saru b'ħafna xogħol u ħafna imħabba biex Għawdex verament ikollu dak li jixraqlu permezz ta' gvern ġdid nazzjonalista. Minħati għaw il-kandidat Joe Ellis fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu 20 ta' snin ipoġġi fuq qudiem l-gżira Għawdexija. Fost l-oħrajn permezz ta' Anton Tabone u Giovanna De Bono. Mill-banda l-oħra, l-Partit Laburista f'Għawdex ħalla lista sħiħa ta' proġetti nofs leħja u issa qed iwiegħed sptar ġdid f'Għawdex wara li serqilhom l-isptar tagħhom. Chris Said li wkoll qed ikkontesta fuq Għawdex faħħar il-ħidma ta' Bernard Grech u l-impenserju tiegħu favur l-Għawċin. Said qal li l-Partit Nazzjonalista u l-uniku partit li kellu għandu u se jibqa' jkollu viżjoni ċara u fit-tul għal-gżira Għawdexija u semma l-proposta ta' MKAS tal-Għawdex u dik tal-ftuħ ta' qatt ta' residenzi għall-anzjani. Minnaħa tagħha, Josephine Schwireb, qalet li fis-26 ta' Marzu għandna għażla mhux biss għalina imma għal pajjiżna. Itkellmet dwar ir-realtà tal-faqar li qed tiltaqa' magħha waqt li ddur id-djar u appellat biex kulħadd jiżen sew u jwettaq l-obbligu tiegħu li jivvota għal ġid tal-Gżejjer Maltin u Għawċin.